Natukom il-lejla tajba. Illum, jum il-ġimgħa l-kbira, il-Knisja fiskiet tħares lejn Ġesu imsallab u tagħtih qima. Il-liturġija tal-Knisja llum bi kliem mill-isbaħ issellem lis-salib, is-sinjal tat-tama, is-sinjal tal-imħabba. Sqew ħall, sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem safi ħareġ u gelgel demmu kollu. U fliema xmara nħasslu is-sema, l-art u l-kwiekeb. Salib, sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, m'hemmx oħra tixbaħ lilek fil-frott, fil-wart u l-werqa. Msiemer, għowda ħelwa, xpis ħelu irfajtu fuqkom. O siġra kbira għolja, il-frijej tiegħek baxxi u rattab lebusija li tagħtek in-natura. Kun sodda radba u xirqa għal-ġisem tar-Re tagħna. Int biss kont dik li stħaqlek il-prezz tal-fidwa tnewwel u tħejji porta l-bniedem biex fih mill-arqa jsalva, maħsul fid-demm imqaddes li taħ il-ħaruf talla. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u l-Liben, hekk lill-Ispiritu Santu, it-Trinità qaddisa, lill-grazzja tagħha fdietna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex nilqgħukom għal din ix-xandira diretta illi fiha ser inwasslu il-meditazzjonijiet tal-Via Crucis, it-triq tas-salib, immexxija mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma, ir-Raj tad-Djoċesi ta' Għawdex. Magħna jinsabu maqudin diversi stazzjonijiet tar-radjiet komunitarji grazzi għas-servizz illi qed jagħti Radio Katedral, kif ukoll diversi qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Insellmu wkoll lil dawk illi se jingħaqdu magħna permezz tat-televiżjoni fuq Shake TV. Il-meditazzjonijiet tal-Via Crucis tal-lejla inkitbu mis-saċerdot Awċi Dun Maximilian Grek li bħalissa qed iservi lill-Knisja fis-Senegal. Huma meditazzjonijiet bbażati fuq l-istazzjonijiet tradizzjonali tal-Via Sagra, it-triq tas-salib. Ejjew nidħlu f'din it-triq ma' Ġesu, f'dawn is-sigħat li fihom nimmeditaw fuq il-mewt tiegħu, fuq is-salib għall-imħabba tagħna. Inħeġġukom ukoll issegwu u twieġbu bl-għajnuna ta' dak li se jidher fuq l-iskreens tagħkom waqt din il-Via Crucis. Il-letturi illi sejrin iwaslulna il-meditazzjonijiet huma is-Sur Lelio Spiteri, is-Sinjura Lorien Camilleri u s-Sur Joe Bsajla. L-animazzjoni tal-kant se titmexxa minn Matthew Sultana u Antonella Portelli. Nirringrazzjaw lil crew ta' Radio Katedral illi qed jagħmel din ix-xandira possibbli. Għalhekk minn hawn u ftit tal-ħin ieħor sejrin nagħtu bidu għal din il-Via Crucis bil-kant tal-bidu illi jiftaħ din it-talba qaddisa. Inħallu lil Mulej Ġesu illum jidħol ukoll fid-djar tagħna sabiex il-mixja tiegħu lejn il-Kalvarju, id-difna u l-qawmi mill-imwiet issir b'xi mod ukoll il-mixja tagħna. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Fil-ġnien tal-Ġetsemani għal darbtejn Ġesu jistaqsi lil dawk li ħarġu għalih sabiex jarrestawh. Lil min qegħdin tfittxu? U huma weġbuh lil Ġesu ta' Nażaret. Illejla aħna wkoll infittxu lil Ġesu ta' Nażaret u nimxu miegħu tul it-triq tas-salib. Waqt li nirriflettu dwar il-passjoni u l-mewt glorjuża ta' Ġesu, ejjew inħallu il-loġika ta' Ġesu iddawwal il-loġika tagħna.
Ejjew inħallu il-mod ta' kif Ġesu jaffronta id-tbatija, jerfa' s-salib, jaqa' taħt is-salib, jgħix il-mewt, idawwal id-tbatija, is-salib, il-waqgħat u l-mewt tagħna. Għax huwa biss fil-misteru ta' Ġesu magħmul bniedem li jiddawwal tassew il-misteru tal-bniedem. Ħadd tkun din il-fija sagra mhux tant xi ħaġa speċjali li aħna se nagħmlu lil Alla, imma okkażjoni sabiex fil-qalb tagħna niskopru kemm aħna maħbubin u kif aħna maħbubin minn dan Ġesu ta' Nażaret. Nitolbu. Uri ħnina magħna mulej Ġesu, feddej tal-ġens kollu tal-bnedmin, u għatina spirtu ta' qima sinċira biex nimxu warajk it-triq tas-salib u ninaqdu għal kollox miegħek bħalma int inaqadt magħna sal-mewt u sal-mewt tas-salib u issa tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel stazzjon. Ġesu ikkundannat għal mewt. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Għat-tielet darba Pilatu qalilhom: imma dan x'għamel ħażin? Ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqa l-mewt. Mela nagħtih is-swat u nitilqu. Iżda huma b'ħafna jgħat baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsallab sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu qataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri lil dak li kien mitfuħ il-ħabs minħabba rewwixta u qtil, u lil Ġesu tawulhom bħalma xtaqu. Dak li għadda ħajtu jagħmel il-ġid, ifejja il-morda, jaħfer lil midinbin, issa jsir persuna mill-iktar skomda. Kulħadd jixtieq jeħles minnu. Il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tal-poplu joħorġu jarrestawh. L-apostli u dawk l-aktar qrib tiegħu jitraduh, jiġħduh u jabbandunaw ħalrieħu biex isalvaw ġildhom. Pilatu, quddiem il-biża' li jitlef il-poter u l-awtorità, jażel leħfef triq, dik li jinġar mal-kurrent, li jsikket lil Ġesu darba l dejjem, minkejja li konvint li Ġesu hu innoċenti jagħtihulhom biex isalbuh. Kemm drabi x'inġesu jew aħjar il-loġika tiegħu li nħobb u naħfer issir għalija skumdità jien ukoll nara kif neħles minnu u nsiktu. Imma proprju x'in nikkondanna lil Ġesu għall-mewt li huwa jerġa' jġeddet l-għotja tiegħu għalija u jerġa' jingħata għalija illum u issa biex jenni nikseb bħal Barabba id-dinjità u l-libertà vera ta' iben ta' bint. Ġesu, għatina l-grazzja biex anke meta ma jkunx jaqblilna nibqgħu nistqarruk u anke meta niġħduk nerġgħu nemmnu fl-imħabba tiegħek bla tarf. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dhunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. U jifa kienet imbikki
batija fuq salib imdende. It-tieni stazzjon, Ġesu mob bis-salib. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mark. Ġesu sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalva. Is-soldati Rumani wara li taw is-swat u qedulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk, jippreżentawlu l-għowda tas-salib. Għowda mill-aktar mistkerħa li kellu jġor sa fuq il-Golgota u li fuqha kellha tintemm ħajtu. Quddiem is-salib Ġesu la jirribella u lanqas jaċċettah b'vittimiżmu jew b'fataliżmu għax m'hemmx tagħmel. Anzi, joqgħod għas-salib bla xejn ma qies l-għajb tiegħu, jilqgħu b'libertà, iħadnu miegħu b'ubbidjenza u b'fiduċja ta' iben għax konvint li jista' jibdel dik l-għowda minn oġġett ta' saħta fi strument ta' imħabba u għotja. Tixtieq tkun dixxieplu ta' Ġesu ta' Nażaret. Ilqa' int ukoll is-salib preżenti f'ħajtek taħt elf għamla u sura ta' kull pejs u qies. Ħadnu miegħek b'libertà u imxi warajh. U b'fiduċja assoluta li d-destinazzjoni aħħarija ta' din il-mixja mhijiex il-mewt jew il-baħħ, imma l-għolja tal-għotja tiegħek mimlija mħabba lill-oħrajn. Ġesu għamel li narfu li ma hu is-salib tagħna, li nħadnuh bħala strument tal-imħabba, nerfgħuh bla tgemgim u nimxu warajk bħala triq li twassalna lejn il-ħajja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Ta' dillhom bil-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuma, nifed sejf in-niket. It-tielet stazzjon, Ġesu jaqa' għall-ewwel darba. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-ktieb tal-profeta Iżajja, iżda hu rafa fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Minkejja li jilqa' is-salib determinazzjoni, tul il-mixja tiegħu lejn il-Golgota tispikka l-umanità fraġli ta' Ġesu. Għajjien, batut u muġuh kif kien jotor taħt il-pis tas-salib. Jaqa' għall-ewwel darba u jsipruhu wiċċ imwiċċ ma' trab tal-art, mal-humus li minnu Alla sawwa lill-Adam, lill-umanità u li nefaħ fih nifs il-ħajja. Il-pis ħelu tal-għowda tal-imħabba iniżżel lil Ġesu mal-art biex jagħmel minn dak it-trab tal-art, l-umanità dgħajfa tiegħi, il-post privileġġjat
tal-laqgħa tiegħi mal-iben ta' Alla. Taqtax qalbek jekk tinsab mal-art. Tistħejx jekk ħadd kaxkira u tinsab migruf u kollok trab. Ftakar li dak li ħalqek mit-trab tal-art mill-humus mhux se jiddejjaq jiġi jiltaqa' miegħek fl-umanità imperfetta tiegħek. Ħallih jurejk li qiegħed hemm għalejk. Imma fuq kollox ħallih jgħinek tarġa' tqum. Bi determinazzjoni tissokta tmiss il-passi tiegħek lejn umanità aktar sħiħa u awtentika. Ġesu, inti taf kif aħna maġuna, tiftakar li aħna trapp u ma tistħix issejħilna ħutek. Uri l-qawwa tal-ħnina tiegħek sewwa sew fejn hemm id-dajjef. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda neħlisna mid-deni. Amen. Kemm tbatija f'qalb moġuha li madwejja li jifnuha, ħasset l-om imbirka. Ir-raba' stazzjon, Ġesu jiltaqa' ma' ommu. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Xmum berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael se jkun sinjal li imeruh u int ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Qalb il-folla li jinsertat f'dawk l-inħawi wieqfa issegwi b'kurzità l-aħħar vjaġġ ta' dan ir-raġel minn Nażaret, daqs li kieku kien xi spettaklu, nilmħu tfittex u tarrex għall-bina. Il-ħarsa ta' Marija jirnexxiela tinfed il-preġudizzju, l-indifferenza u l-ħruxija tal-bnedmin sabiex b'xi mod tiltaqa' mal-ħarsa ta' bina Ġesu. Taf li waslet is-sija tiegħu, imma tkompli tittama li b'xi mod il-missier ibiet il-kalċi mimli-mrar minn ibnu u bina. Dlonk imma jerġgħu jidwu f'qalba u f'moħħha il-kelmiet li l-issem bina tfajjel ta' 12 sena meta hi u Ġuseppi kienu qed ifittxuh qalb il-folla fit-tempju ftit il-bogħod minn fejn kienet tinsab issa. Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Bħal Marija, ħafna ommijiet għadhom iġarbu fi-skiet qalbhom impotenti quddiem kundanna inġusta ta' Marta u wliedhom. Jew x'ħin jarawhom mifnija kawża tal-għawġ u l-vizzi li jkunu daħlu fihom huma stess. Bħal huma Marija, jittamaw li Alla b'xi mod ħajintervjeni u ma jħallejx lil wliedhom iterqu lejn l-għolja tal-Garvarju. Ħadd tkun għalihom Marija elm ta' tama u tgħinhom il-isnu magħha l-kelmiet ħajsir minni skont kelmtek. U bħala jintelqu għar-rieda tal-missier minkejja li ma jifhmux il-kejf u l-għaliex tal-ħajja. Ġesu, meta bħal ommok Marija ma nifhmux it-toroq misterjużi tiegħek, għatina li bħala nibqgħu nafdaw fik li trid biss il-ġid tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina,
la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Xweġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fid-batija, l-om li l-bina Il-ħames stazzjon xmun minn ċirene jgħin lil Ġesu jerfa' is-salib. Nadurawk o Ġesu mberku, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa, huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu xmun minn ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Is-soldati Rumani għataw qalbhom li Ġesu se jasal sal-Golgota. Issa li kienu waslu f'parti ta' triq kemm xejn aktar wieqfa, is-soldati taw ħarsa madwarhom biex jaraw lil min se jġelu jġorru s-salib. Is-soldati jażlu lil xmun. Mhux lil xmun Pietru li ftit sigħat qabel kien ħalef li għal Ġesu kien lest jagħti ħajtu. Imma xmun l-immigrant minn Ċirene, belt Griega fl-Afrika ta' fuq. Min jaf kemm seħet xortih iċ-Ċirenew. Min jaf kemm oloq u gerger għax anke hu kien għajjien wara ġurnata xogħol fl-Eliqi. Forsi beża li dawk li se jarawh ħajassoċjaw lilu u lill-familja tiegħu ma' dan il-bniedem kriminal fi triqtu għal kundanna. Xmun jixxierek ma' Ġesu taħt il-pejs tas-salib. Irejt jew ma jrejtx, iwarrab għal ġenb l-interessi tiegħu, il-ħejja u l-proġudizzji. U b'dik l-azzjoni żgħira tiegħu jagħti serħan lil dan il-proxmu. Lil Ġesu ma kienx jafu minn Adam. Imma aktar tard jiskopri li dak li ltaqa' miegħu fit-triq lejn il-Kalvarju kien qed iġorr is-salib ta' kull Adam, is-salib tal-umanità. Meta l-bniedem joħroġ minn triqtu u jitgħabba bil-pejs u jiċċappas bis-salib ta' ħaddieħor, isir jiġba ftit aktar lil Ġesu, il-veru Sammaritan, il-veru Ċirinew tal-umanità. Ġesu għatina biżżejjed libertà biex noħorġu minna nfusna minflok ninagħlqu fina nfusna biex aktar inħobbu milli nfittxu li nkunu maħbuba. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Għal kull bniedem tħoss għalija, lilhom Kristu kemm tibkija, x'ħin tarah din ħasra. Is-sitt stazzjon il-Veronika timsaħ il-wiċċ ta' Ġesu. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-ktieb tas-Salmi, ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. La twarrabx blerra il-qaddej tiegħek. Inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix, Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Mara kellha tkun sabiex misjuqa mill-imħabba u l-kompassjoni tissogra u toħroġ għan-nofs b'nejn kienet għaddejja din il-purċissjoni lejn il-Kalvarju. It-tradizzjoni Griega tgħidilna li din il-mara kien jisimha Bernice, li jisimha jfisser dik li ġġorr ir-rebħa u tassew.
Din il-mara kuraġġuża ssir simbolu ta' rebħa fuq il-kefrija tas-soldati u fuq il-mibeda ta' dawk li rridu jeqirdu lil Ġesu. Bernice tirbaħ l-indifferenza u l-biża' u tersaq wiċċ imwiċċ ma' Ġesu. Wiċċ li ma kellu ebda sura jew ġmiel biex tħares leh jew biex titaxxaq bih. Minkejja li kienet taf li ftit setet tagħmel, dak il-ftit kienet determinata li twettqu. U bil-mantar li kellha tixxotta dak il-wiċċ imdemmi, muġuħ, imbenġel u minfuh bid-daqqiet li kien qala. Iġbija ta' wiċċ Ġesu tibqa' stampata fuq il-mantar tagħha, fuq dik lata tad-drabb li fil-kultura li dija kienet turej int minn int, l-identità tiegħek. Dan il-ġest ta' mħabba u ħlewwa li tagħmel Bernice jagħtiha identità ġdida u isem ġdejt, il-Veronika, il-vera ikona. Il-bniedem għandu ġo fih xewqa kbira li jara l-wiċċ ta' Alla. Il-Veronika tenna nfittxu lil dan il-wiċċ mhux qalb il-pitturi tal-epra martisti jew l-istatwi tal-aqwa skulturi. Il-vera ikona, wiċċ Ġesu, jinsab moħbej fil-wiċċ tal-bniedem ippreġudikat, mhux mifhum, emarġinat, ikkundannat, miġruħ u batut. Jien ukoll nista' nagħmel il-parti tiegħi, żgħira kemm iżgħira, sabiex noħroġ fid-der il-wiċċ ta' Ġesu f'dawn ħuti. Kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamilthom miegħi. Għax dak li żar fost iż-żar iġor fih ukoll iġbija tiegħu, il-vera ikona. Ġesu dawwa l-għajnejn mudlama tagħna biex naraw il-wiċċ tiegħek fil-wiċċ ta' ħutna l-aktar batuti u biex naraw il-wiċċ tal-missier fil-wiċċ tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Min ma jħoss xi twejja taħħa, xi ta' Kristu l-om jilmaħa, fniket kbir ma bina. Is-seba' stazzjon Ġesu jaqa' għat-tieni darba. Nadurawko Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru. Meta jruħ ma weġibx bit-tajjir. Meta bata ma jeddiċ, imma ħalla f'idejn li mħallef ġust. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Għadda ħajtu isaħħaħ riġlejn il-matubin u l-mifluġin u issa saqajh ma jifilħux jagħmlu pass ieħor. Minkejja li mejjun miċ-Ċirinew, Ġesu xorta jerġa' jotor. Għajjien u mifluġ jerġa' jsipruħu mal-art taħt il-pis tas-salib. X'jagħmel Ġesu? Jaqta' qalbu li jerġa' jqum fuq saqajh? Jintelaq għax ma fadallux enerġija? Jitħassar lilu nnifsu u jirrassenja ruħu? Le. Għal darb'oħra jerġa' jiġbor il-ftit saħħa li kien fadallu u jerġa' jqum u jkompli dak li daħal għalih b'konvinzjoni u determinazzjoni ikompli jħobb. Min x'in ikun maffeċ taħt is-salib tal-mart, tas-solitudni, tal-inkomprensjoni, tan-nuqqas ta' mħabba, tad-depressjoni, tal-vizzji, ma jaħbad xaq ta' qalbu.
vuċi ġo fejk issefsiflek u tgħidlek, erġajt waqajt. Għal darb'oħra fallejt. Taħseb li din is-sitwazzjoni se tinbidel? Taħseb li jien tista' jew trid tinbidel? U tieqaf tittama. Tajja tgħix. Taqta' qalbek minnek innifsek. Imma min-naħa l-oħra hemm Ġesu li ma jaqta' qalbu minnek qatt. Jixtieq idawwallek dak id-dlam li tinsab fih u jiżra fejk it-tama. Għamlu l-qalb. Jien irbaħt id-dinja. Il-kelma tiegħu tħossha tqawwilek riġlejk. U tgħinek tqawm. Mhux meħllus mis-salib, imma bħal Ġesu m'għandna mill-ġdejt mas-salib. Biex tissokta intu koll il-vjaġġ tiegħek u tkompli tħobb. Ġesu, jekk inti tibqa' siket magħna, aħna nkunu bħal min jinżel fil-ħofra. Sikket fina lil ħna suwed li jfittxu jaqtowna qalbna u semma bil-qawwa leħnek fil-ġewwieni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, daħħalniex fi ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Għadnubi tal-poplu l-ħati, li l-Ġesu iratu jibati, taħt iswad blaħnina. It-tmien stazzjon Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Nadurawk o Ġesu nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew jaħabtu fuq sidirhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom, nisa ta' Ġerusalem, mhux lili ibku, iżda ibku lilkom infuskom u lil-uliedkom. Għax araw, għad jiġi żmien meta jgħidu, ħin hija dik li m'għandix tfal, ħini l-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji, aqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna. Għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tsokk meta għadu aħdar, mela x'se jsir minnu meta jinxef? Fir-rakkont tal-passjoni li jagħtina l-Evanġelista Luqa tispikka din il-preżenza femminili. Xi nisa li aktarx kienu segwew lil Ġesu tul l-aħħar jiem tiegħu Ġerusalem, issa jinsabu jassistu għal din ix-xena ta' qsim ta' qalb. Bniedem innoċenti jisofri l-ħruxija u l-kefrija tal-bniedem. Il-qalb materna tagħhom ma tistax tibqa' indifferenti quddiem dan kollu. Iħossuhom xi ftit huma wkoll dan li kkundannat u jibkuh. Ġesu ma jikkuntentax ruħu li fost il-folla kien hemm min qed jitħassru u jibkih. Lanqas ma jgħidilhom tibkux aktar, imma jistedinhom jagħmlu pass importanti. Mid-dmuħ frott sentiment uman għal dmuħ li jwassal għal konverżjoni tal-qalb. Jixtieqhom iwaħħdu d-dmuħ tagħhom mad-dmuħ li hu stess kien xerret quddiem l-abusija tal-qalb tal-abitanti tal-belt ta' Ġerusalem. Jixtieq li dawn in-nisa ma jħossuhomx bis-sommu, imma fuq kollox iħossuhom dawk li jirrifjutaw lilu. Jitlobhom sabiex huma u wliedhom jiftħu qalbhom biex jilqgħu l-kelma,
ħalli fihom ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Jittama li dak it-sok niexef, simbolu ta' kull qalb nixfa li ma laqgħetx l-istedina tal-konverżjoni, jiddakkar u jieħu l-ħajja mit-sok li għadu waħdar li hu Ġesu. Hekk biss dak id-dmuħ u d-dmuħ tas-soba tiegħu u tiegħek ma jkunx ġie imxerret għal xejn. Ġesu, għatina l-grazzja tal-mistħija għal-rasi b'Satana, is-soba għal-ħsara li ġibna bidnubietna, id-don ta' dmuħ tal-indiema u lena tal-maħfra tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dhunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Rat li l-bina baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Id-disa stazzjon, Ġesu jaqa' għat-tielet darba. Nadurawk, o Ġesu